Fl-2017 pajjiżna bieħ kważi 14,000 tunnellata ta' tonn b'valur li laħaq il-170 miljun euro. Din iċ-ċifra mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tassigura lil Malta bħala waħda mill-aktar produtturi b'saħħitha tat-tonn mhux biss madwar l-Ewropa imma anke madwar id-dinja. Dawn iċ-ċifri kienu kwotati waqt konferenza mill-Federazzjoni Maltija għal Produtturi tal-Akwakultura kif ingħata rendikont tal-ħidma tagħha matul is-sena. Il-kap eżekuttiv tal-Federazzjoni Charlon Guder spjega kif l-esportazzjoni tat-tonn tammonta għal madwar 200 miljun mill-ekonomija Maltija u li Malta hija waħda mill-importaturi ewlieni tal-Ġappun. Huwa il-ħames l-aktar pajjiż li jimporta minn għandu tonn il-Ġapan. Pajjiż kbir daqstant. Guder spjega wkoll kif matul din is-sena inġabru mal-100,000 litru ta' żlieġa mill-gaġeġ iġġenerat mill-alf tal-ħut, żejt li qed jiġi mibjuħ u riċiklat. B'kollox f'din l-operazzjoni kollha bis-seta jinġabar dan iż-żejt. Ħafna minnu minn ġol-gaġeġ involvit kważi 900 aktar minn 950 jiem ta' xogħol bejn il-ħaddiema kollha illi kienu preżenti. Intqal kif matul din is-sena, il-Federazzjoni wkoll qablet mal-operaturi li jiġi ffirmat qbilli regolatorju li fih jobbliga lil kull fix farm jiddedika minn tal-inqas żewġ dajjes biex jiġbor iż-żlieġa minn ġol-gaġġa u li kull dajsa trid tkun mamra b'tal-inqas 3 operaturi u apparat għal ġbir ta' żlieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.